l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq One. Min stħarriġ li sar minn Europe Startup Nations Alliance li SNA, Malta klassifikat fi raba post fost 21 stat membru tal-Unjoni Ewropea għal startups innovattivi. Dan ħareġ fl-ewwel analiżi teknika tax-xorta tagħha mill-entità li nħolqot apposta mill-Unjoni Ewropea. Qabel Malta klassifikaw biss pajjiżi kbar bħal Spanja u Franza flimkien mal-Belġju. Malta kienet fost 10 pajjiżi biss li qabżu l-medja komplessiva fuq l-istandards stipulati mill-istess ESNA. Startup Nation Standards huma minn livelli ta' eċċellenza fil-qasam tal-startups fejn fihom Spanja u Franza kisbu l-aqwa ċertifikat b'87%, il-Belġju b'74% u Malta b'73%. Malta klassifikati l-ewwel fost il-pajjiżi kollha fi 3 mill-standards minn 8. Dawn kienu fl-attrazzjoni għat-talent ġdid u l-ħila biex dan jinżamm fl-għodod diġitali bħala l-qofol tal-komunikazzjoni bejn startups u entitajiet tal-gvern u fl-inqas ħin biex wieħed jirreġistra kumpanija ġdida. B'riżultat ta' dan Malta saħansitra laħqet il-punteġġ massimu ta' 100% jew ekwivalenti. Qasam ieħor li fih pajjiżna jitqabbel b'mod tajjeb jew aħjar mill-bqija u dak dwar kif jinħolqu liġijiet biex jirregolaw oqsma emerġenti. Brabta ma' dawn l-oqsma il-Gvern qed jaħdem biex Malta tissaħħaħ bħala pajjiż ideali għal startups innovattivi permezz ta' sensiela ta' miżuri. Fis-stqarrija l-Malta Enterprise qalet li qed tħejji biex is-settur ikollu qafas leġislattiv aktar favorevoli kemm għall-startups infushom kif ukoll għall-investituri fihom. Dan qed isir filwaqt li l-entità tal-Gvern qed tkompli ssaħħaħ ukoll l-inċentivi tagħha bħal Business Start u Startup Finance li waslu għal assistenza sa massimu ta' 1.5 miljun euro.